17 ta' Novembru, Santa Elisabetta tal-Ungerija, għexet bejn l-1207 u l-1231. Fil-ħajja qasira tagħha, Santa Elisabetta spikkat fl-imħabba kbira li kellha lejn il-foqra u lejn il-morda. Aktarx li twildet f'Saros Patak fl-Ungerija, missiera kien ir-re Indri II tal-Ungerija u omma kienet ir-Reġina Ġertrude ta' Merano, għalhekk trabbiet f'ħafna kumdità. Fis-sena 1221, meta kellha biss 14-il sena, iżżewġet lil Ludoviku Erba, Landgrat tat-Turiġja fil-Ġermanja. Żewġha kellu 21 sena, 7 snin akbar minnha. Kien żwieġ qasir, imma kien tassew ħieni għax kienu jinħabbu ħafna. Kellhom 3 tfal. Sa minn xkunita kellha qalba tajba mal-fqar u l-morda. Meta żżewġet sabet l-għajnuna ta' żewġa għax hu wkoll kien karitattiv. Bl-għajnuna ta' żewġa bniet sptar ħdejn il-palazz tagħha u istess kienet tmur id-dur bil-morda. Ġieli ġara li meta l-isptar kien ikun mimli bil-pazjenti kienet tieħu il-morda fil-palazz tagħha. Fil-Knisja qatt ma daħlet bil-kuruna fuq rasa, kienet tgħid kif nista' jien nidher bil-kuruna tad-deheb u l-ħaġar prezzjuż fuq rasi meta Ġesu hu inkurunat bix-xewk. Wara 6 snin ta' ħajja l-aktar kuntenta fis-żwieġ, żewġha miet fl-Italja minn marda li ħakmitu waqt li kien qiegħed jieħu sehem fil-kruċjata tal-Imperatur Federiku II fl-1227, 18-il ġurnata wara it-twelid tat-tielet tarbija tagħha Ġertrude. L-edewwa politiċi ta' żewġha keċċewha mill-palazz u eżiljawha. Elisabetta li issa kellha 20 sena waqgħet faqar kbir għax il-qraba tagħha min-naħa ta' żewġha ċaħdu lil din l-armla żagħżugħa minn kull kenn u mezz għaliha u għal uliedha. Hija kellha tmur minn post tal-ieħor tittallab il-karità, imma l-virtujiet tagħha kienu akbar mill-isfortuni tagħha. Irrifjutat li terġa' tiżżewweġ, minflok hija rtirat ġewwa Ensenach, imbagħad fil-kastell ta' Potenstein. Iżda wara għażlet li tgħix ġo dar modesta ġewwa Marburgo. Inkitbet mat-Terz Ordni tal-Franġiskani u kienet iżżur il-morda darbtejn matul il-jum u tgħinhom fil-ħtiġijiet tagħhom, tant li ftaqret hija stess. Kienet tmur titlob il-karità u tagħmel l-aktar xogħlijiet umli fejn kien meħtieġ. Din l-għażla ta' ħajja qajmet rabja kbira fost il-kunjati tagħha, tant li waslu biex ħadula il-kustodja ta' wlieda. Imma xejn ma seta' jtellef jew inaqqas il-ġentilezza jew it-tjubija tagħha, lanqas is-severità eċċessiva tas-saċerdot li għażlet bħala direttur spiritwali tagħha. Fl-aħħar kisbet lura xi ftit mill-ġid li kellha u permezz tiegħu ħasbet għall-futur ta' wlieda, imma qasmet il-bqija tas-sehem tagħha f'opri ta' karità. Hija mietet fis-16 ta' Novembru tas-sena 1231 meta kellha 24 sena. Il-Papa Grigor IX iddikjara qaddisa fis-sena 1235, 4 snin biss wara mewta. Hija il-patruna tal-istituzzjonijiet tal-karità tal-Knisja u tat-Terzjarji Franġiskani. Elisabetta tal-Ungerija femet tajjeb il-lezzjoni li Ġesu għallimna meta ħasel saqaj id-dixxipli tiegħu fl-aħħar ċena. Il-Kristjan għandu jkun wieħed li jservi l-bżonnijiet l-aktar umli ta' ħaddieħor, anki jekk wieħed iservi minn pożizzjoni għolja. Ta' demm mirjali li kienet, Elisabetta setet tirrenja fuq is-suġġetti tagħha, imma minflok hija servithom b'qalb tant kbira u umli li l-ħajja qasira tagħha rebħet għaliha post speċjali fil-qlub ta' ħafna. Insibu din l-affermazzjoni li ġejja dwar is-servizz u d-dedikazzjoni ta' Elisabetta
lejn il-foqra u l-morda f'din l-ittra. Hija kellha drawwa li żżur personalment il-morda kollha darbtejn kuljum, filgħodu u filgħaxija. Hija ħadet ħsieb mod personali lil dawk li l-aktar kienu jimbuttawk minħabba l-mard tagħhom. Hija tat jieklu lil xi wħud, akkwistat sodot lil xi oħrajn, ġarret xi wħud fuq spallejha stess u kienet tinvolvi ruħha f'bosta servizzi oħra għal-ġid tagħhom. U jekk se nitkellmu dwar il-ħajja tat-talb ta' Santa Elisabetta, il-konfessur tagħha, Fader Konrad, ħallilna tassew xhieda eżemplari. Jgħid hekk: jien nikkonferma quddiem Alla li għalkemm kienet iddedikata għal xogħlijiet bħal dawn tal-ħajja attiva, rari rajt mara kontemplattiva bħal Elisabetta. Xi nisa u rġiel reliġjużi innutaw ħafna drabi li meta hija kienet tkun lestiet it-talb privat tagħha kien ikollha dawl eminenti f'wiċċha u bħal raġġi tax-xemx kienu jiddu minn għajnejha. Barra minn hekk Santa Elisabetta turina l-ħtieġa li għandu jkollna fil-vjaġġ tal-fidi tagħna gwida spiritwali kwalifikata li takkumpanjana lejn il-qdusija. Elisabetta segwiet bir-reqqa l-istruzzjonijiet tad-direttur spiritwali tagħha u dan hu ta' eżempju għalina lkoll. Li wieħed jikber fil-ħajja spiritwali huwa proċess diffiċli, huwa faċli naqtaw qalbna u naqgħu fl-iżbali jekk ma jkollniex lil xi ħadd li jiddixxiplinana. Santa Elisabetta saret qaddisa mhux għax iżżewġet meta kellha 14-il sena, lanqas għax kellha 3 tfal qabel ma għalqet 20, lanqas għax romlot ta' 20 u lanqas għax mietet ta' 24 sena u ħallit wara 3 tfal iżgħar. Iżda għax uriet imħabbita lejn Alla fil-proxmu billi saret fqira biex tgħin lill-foqra. Ħliet saħħitha iddur bil-morda. U int għażilt lil xi saċerdott tajjeb u għaref bħala id-direttur spiritwali tiegħek biex jiggwidak u jakkumpanjak fil-vjaġġ tal-ħajja tiegħek? Inti kemm tarah lil Alla f'ħutek il-bnedmin hekk li tasal titfaqqar u taħli saħtek għal-jom. U sa fejn tasal imħabbtek għal Alla fl-oħrajn. Talba. Missier ħanin, nitolbok biex tferra r-raġġi kollha dawl tal-grazzja tiegħek fil-qlub tagħna, ħalli bit-talb glorjuż ta' Santa Elisabetta nistgħu nitalmu npoġġu fil-ġenb il-ġid ta' din id-dinja mudlama biex dejjem iżjed nifirħu bil-konsolazzjonijiet tiegħek tas-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.